Huma tnejn mill-iktar bajjiet monija biżbuħija naturali, ir-ramla tal-mixquqa magħrufa bħala Golden Bay u r-ramla l-ħamra f'Għawdex. Mill-ewwel ta' Jannar se jkun projbit it-tipjib fihom. Tabelli fl-entratura ta' kull bajja se jinnotifikaw lil pubbliku li t-tipjib huwa strettament projbit sakemm ma jsirx fiż-żoni tat-tipjib. Dawn iż-żoni se jkunu markati b'mod ċar b'tabelli. Din kienet idea li ddiskutejt maż-żgħażagħ u anki studenti iżgħar li xtaqu li nħorġu b'inizjattiva biex inkunu qegħdin nindirizzaw il-loqom tas-sigaretti li u għandhom raġun qalu huwa l-iktar tip ta' skart li jsibu fil-bajjiet meta imorru jommu. Il-Ministru għall-Ambjent żiedet tgħid li permezz ta' dan il-proġett pilota qed isir pass importanti lejn ambjent kostali iktar nadif u iktar b'saħħtu. Sejħitlu eżempju ieħor ta' kif qed issir ħidma konkreta l protezzjoni tal-ambjent marittimu Malti. Min jinqabad ipejjeb fiż-żoni fejn it-tipjib huwa projbit fuq dawn iż-żewġ bajjiet se jingħata multa ta' €150, mhux se jingħataw twissijiet. Permezz ta' din is-sistema dawk li jpejpu xorta jitħallew igawdu l-bajja mingħajr ma jtelfu lil ħaddieħor. Kontenituri se jitpoġġew f'kull żona tat-tipjib biex tinżamm nadifa l-bajja. Il-miżura se tgħin biex jintlaħqu tletanijiet importanti. L-ewwel nett li jinħarsu il-ħajja u s-saħħa tal-Maltin u l-Għawċin u min iżur dawn il-gżejjer. It-tieni nett ħankunu wkoll inħarsu il-wirt, il-patrimonju naturali ta' pajjiżna. Fit-tielet nett ħankunu wkoll inħarsu l-ambjent in ġenerali. Il-projbizzjoni ta' tipjib se tiġi nfurzata mill-Pulizija kif ukoll minn uffiċjali tal-Leża u minn uffiċjali mill-Awtorità tal-Ambjent u Riżorsi l-ERA, mid-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali u mill-Awtorità tat-Turiżmu.